Jekk ma fimtux dak kollu li ħabbejna issa-ma. Il-mużika klassika hija assoċjata l-aktar ma' kompożituri Ġermaniżi jew Awstrijaċi bħal Beethoven, Mozart u Bach. Imma dan ma jfissirx li hija ristretta għal dawn in-nazzjonijiet biss. U f'pajjiżna nsibu bosta sforzi sabiex il-mużika klassika titlaqa' mal-sinna. L-assedju bqajna qatt ma jirbaħni. Il-mużika klassika hija ġeneralment mużika li bl-Ingliż hemm terminu tisejħ art music li tkun miktuba mhux neċessarjament għal skop popolari u skop funzjonali, imma hemm l-apprezzament ta' sena tal-mużika fiha nnifisha. Ovvjament it-terminu huwa wieħed vast, il-mod kif inħarsu lejn il-mużika klassika jinbidel matul is-sekli u dak li aħna llum nikkonsidraw bħala mużika klassika kien hemm żmien fejn anke meta nkiteb kien meqjus bħala xi ħaġa iktar populista u iktar funzjonali. Kien biss lejn l-aħħar tas-seklu 19 li f'Malta kellna għawmin u għarfien tal-kultura Maltija bħala xi ħaġa indipendenti fiha nnifisha. Dan għawmin jirrifletti ruħu mhux biss mod lingwistiku, ma anke f'mod artistiku, f'mod politiku. Kien biss però lejn il-bidu tas-seklu 20 meta anke il-letteratura Maltija bdiet tieħu forma u tieħu ċertu identità li mbagħad bdiet titwaħħad ukoll mal-mużika klassika u kellek nies li bdew jaħdmu bil-mużika klassika u l-Malti. L-iktar persuna importanti f'dan ir-rigward huwa l-kompożitur Carmelo Paċ li kien apparti kompożitur għalliem ta' diversi nies u warajh għandek figuri importanti bħal Charles Camilleri u Joseph Vella. Hemm ukoll nies oħrajn li ħadmu bil-Malti u mużika klassika, jeżistu wkoll għanjiet bil-Malti ta' nies bħal il-Maestro Abela Skolaru. Fortunatament f'dawn l-aħħar snin il-Malti ħa ċertu rwol ta' importanza u kien hemm ħafna iżjed artisti li bdew jaħdmu bil-Malti bħala forma, bħala lingwa tal-għażla tagħhom għal xogħlijiet artistiċi u mużikali. Charles Camilleri waħed mill-iktar importanti f'dan ir-rigward, ħadem ħafna mal-poeta Joe Frigieri f'dan ir-rigward, kiteb anke affarijiet bħal Pawlu ta' Malta li huwa oratorju bil-Malti. U llum il-ġurnata hemm ħafna xogħlijiet li jinkitbu speċifikament bil-Malti. Meta nidħlu fil-qasam pereżempju bandistiku, meta nidħlu għal programmi li huma mhumiex il-marġi tal-festa, huma programmi iktar serji, hija komuni ħafna li jtellgħu xogħlijiet li huma għall-banda u huma bil-Malti. Għandek ukoll xogħlijiet bħal pereżempju kantanti liriċi bħal Miriam Kawki, Gillian Zammit, huma kollha nies li ħadmu anke kummissjonaw xogħlijiet speċifikament bil-Malti li mbagħad huma kantaw mhux biss lokalment imma anke barra. Meta tażel lingwa għal kompożizzjoni tkun qed tażel mhux biss dik il-lingwa bħala xi ħaġa ta' identità, imma għandek anke l-element ta' ħoss tagħha l-lingwa u kull lingwa toffrilek opportunitajiet differenti. Hija waħda bir-raġunijiet pereżempju għalfejn ċertu xogħlijiet ma jittraduċux ruħhom daqshekk faċilment mill-lingwa l-oħra fejn tidħol mużika klassika. Li għandek bil-Malti ovvjament għandek udjenza limitata, però fl-istess ħin għandek ukoll qed tolqot affarijiet li b'lingwa oħra ma tolqothomx, hemm ċertu ħsejjes u ċertu kunċetti li ma jittraduċux ruħhom faċilment mill-lingwa għall-oħra. Ħannu eżempju żgħir forsi mhux mill-mużika klassika, ma biex naraw kif nbidel il-lingwa kemm tbiddel il-mużika. Kanzunetta li żgur kulħadd familjari magħhom hija l-kanzunetta Tfajjel Xkejken li biha Mary Spiteri kienet rappreżentat il-Malta fil-Eurovision. Meta tellajnija l-Eurovision kienet tradotta bl-Ingliż. Il-ġiex verżjonijiet jekk tikkumparhom huma differenti mhux biss fil-ħoss, ma anke ċertu konċetti li hemm nbidlu wkoll. Personalment pereżempju għalija l-verżjoni tal-Malti hija ħafna isbaħ minn dik bl-Ingliż. Minn esperjenza personali tintlaqat tajjeb ħafna, speċjalment minn udjenzi barranin. Il-fatt li qed jisimgħu xi ħaġa differenti, il-fatt li qed jitgħallmu xi ħaġa differenti, da żmien illum il-ġurnata permezz tal-medja, permezz tat-teknoloġija u iktar faċli twassal anke traduzzjoni biex jifhmu ċertu konċetti bażiċi. Kultant naħsbu li n-nies jiġu hawnhekk biex jaraw dak li huma familjari magħhom jew jisimgħu dak li huma familjari magħhom, imma fil-verità hija bil-kontra. Ħafna nies ifittxu dak li huwa interessanti, li huwa ġdid u li joffrilhom punt ġdid fuq il-ħajja.
Lewis Briffa huwa l-awtur ta' Bil-Varloppa u Bil-Boqxiex, żewġ ġabrit ta' poeżiji li waħda minnhom ħadet il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb. Iltqajna ma' Lewis sabiex insiru nafu kitbitu aħjar. Jiena nikteb il-poeżija bil-Malti. Il-Malti dejjem tani sodisfazzjon kbir biex nesprimi s-sentimenti tiegħi. Il-proċess tal-kitba jvarja. L-ewwel tibda bir-riċerka jekk ikun hemm bżonn, u mbagħad tgħaddi biex tibda tħasses l-idejat. Dawn l-idejat mbagħad jinbidlu fi strofi u l-jigsaw puzzle tingħaqad tiġi l-poeżija. Ovvjament mhux kollox jgħaddi, l-editjar huwa importanti ħafna biex ix-xogħol joħroġ kemm jista' jkun irfinut. U ma niddejjaq xejn ix-xogħlijiet tiegħi ngħaddihom lil nies kompetenti biex jarawhom u jtuni l-fehma tagħhom u jekk ikun hemm bżonn nerġa' nintervjeni fix-xogħol tiegħi. L-ewwel ġabra ta' poeżiji tiegħi ħriġta fl-2006 u tiġbor xogħol illi ktibt bejn l-1985 u l-2005. Il-ġabra semmejta Bil-Varloppa. Varloppa hija ċana twila tal-injam li bija il-Mastru Daxxi kienu jinċanaw it-twavel. Irbaħt bija il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb fl-2007 u Walid Naban, wieħed mill-kritiċi prominenti ta' bħalissa, kien qal illi b'din il-ġabra jiena distingwejt ruħi bħala poeta għal metafora, għal eżuberanza u l-kodiċi tiegħi. It-tieni ġabra tiegħi jisimha Bil-Boqxiex. Boqxiex bl-Ingliż huwa spokeshave, hija għodda żgħira, hija ċana b'ħendil fuq kull naħa tax-xafra li l-buttara u l-Mastru Daxxi qabel kienu jittundaw l-ixfra u rrid illi nagħmel speċi ta' relazzjoni bejn l-ewwel ġabra u t-tieni ġabra. Għalkemm jiena nemmen illi fit-tieni ġabra hemm irfinar tax-xogħol. Din il-ġabra joħroġ Lewis Briffa l-ġdid minnha għaliex għandi lessiku ġdid u metafori friski. B'din il-ġabra qiegħed finaliż dis-sena għall Premju Nazzjonali tal-Ktieb fit-taqsima tal-poeżija u ħriġta b'kollaborazzjoni mal-Valletta 18. Hemm djar tal-pubblikazzjoni illi jinteressaw ruħhom f'kotba tal-poeżija u jippubblikaw. Hemm il-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb li jagħti għotjiet ta' flus biex il-kittieba emerġenti u anke dawk stabiliti ikunu jistgħu jippubblikaw xogħlijietom u l-Kunsill Malti tal-Arti jgħinu wkoll fit-traduzzjonijiet. Fil-bidu l-baħar kien id-dmuħ ta' mara li l-maltempata rasset fiha sewwa. Konnilna l-miraklu frisk nitkarbu u b'abbundanza rħietu ġej u ħlewwa. B'intelliġenza fina jola u jinżel u jbanda l-mirjiet ta' wċuħu l-mija. Nifmuh dan iċ-ċaqliq sigriet ta' ġisem dal-ġgant jiddandan fl-ibsa kaħlanija. Il-sin m'għandux maġrieħi bajdanija li skont li rjieħ jitwessa u jiddiequ u l-enerġija taħt il-taħt ifforma madwar trident b'Nettunu jsabbat siequ. Għajnejh mhumiex għajnejn u jara xorta u jibża minn ġejjien bħal kliem mejjed jew bħal kuxjenza ta' tiran brutali fl-isbok terinu dubju xieħ ibejjed. Qalbien iżda beżan li jmut il-baħar, il-mara li lefqitu mara mnikta. Se jikteb dak li qalbu tiddettalu u l-poeżija tiegħu tkun is-sikta. Għaliex f'xi lingwi naqsmu l-oġġetti bejn maskil u femminil u f'lingwi oħra le? U x'ngħidu, dan il-billboard jew din il-billboard? It-tim tal-Sinna tkellem ma' Dr. George Farrugia sabiex insiru nafu x'inhu xiex f'lingwi li spiss ikollhom jażlu bejn maskil u femminil. B'mod wiesa' ħafna ġens grammatikali
nifmu sistema li biha tikklassifika n-nomi f'lingwa. F'sens ġenerali insibu 3 sistemi ta' kif nikklassifikaw in-nomi fil-lingwi. Għandek is-sistema tal-klassifikaturi. Imbagħad insibu sistemi oħrajn li jissejħu sistemi tal-klassijiet nominali. Imbagħad għandek is-sistema tal-ġens grammatikali, is-sistema li juża il-Malti. Din is-sistema tinvolvi fiha biex ngħidu hekk żewġ aspetti importanti. L-ewwel in-nom irid ikun ikklassifikat f'kategorija partikolari. Pereżempju ngħidu aħna ikun klassifikat bħala maskil jew femminil. Imbagħad la darba ikun klassifikat u jsib ruħu f'sentenza irid ikun hemm qbil grammatikali. Pereżempju fis-sistema il-qmis il-ġdida ġietni dejqa u ma lbistix, il-fatt li għandek l-aġġettivi dejqa u ġdida li qed juruk li huma ta' forma femminili, qed juruk li n-nom qmis fil-Malti huwa femminil. Fl-istess waqt nistgħu ngħidu li għax in-nom qmis huwa femminil qed iġġiegħal li ċertu kliem ieħor fis-sentenza jaqblu miegħu. F'dan il-każ għandek l-aġġettivi kif għedna dejqa u ġdida, għandek il-forma tal-verb ġietni u mhux ġieni u għandek ukoll il-pronom memus mal-verb il-bistix. Ġifieri grammatikament ma nistax ngħidlek jiena il-qmis il-ġdid ġieni dejja u ma lbistux. Meta ġejna f'kuntatt mal-Isqalli u mat-Taljan nistgħu ngħidu li b'mod ġenerali dawn in-nomi daħlu fl-iskema li kienet diġà stabbilita fil-Malti, skema li konna writna mill-Arbi. Għaliex? Għax b'kombinazzjoni fit-Taljan insibu wkoll dawn iż-żewġ kategoriji, il-maskil u l-femminil. B'kombinazzjoni fit-Taljan in-nomi li jispiċċaw bila huma femminili bħal Malti. Kombinazzjoni wkoll ħafna minn nomi fit-Taljan li jispiċċaw bilo waqqgħu diklo u spiċċaw bil-konsonanti u fil-Malti allura saru maskili. Anzi, biex ngħidu hekk, dak li kien eċċezzjoni fit-Taljan fil-Malti irregolarizza ruħu. Pereżempju ċerti nomi li fit-Taljan li jispiċċaw bila huma meqjusa bħala maskili, fil-Malti propju għax jispiċċaw b'dan it-tarfa jitqiesu bħala nomi femminili, pereżempju in-nom pjaneta fis-sens ta' pjaneta fis-sistema solari. Għandek in-nom problema, in-nom sistema, klima u nomi oħrajn. Dawn in-nomi fil-Malti jitqiesu bħala nomi femminili u mhux nomi maskili kif jitqiesu fit-Taljan. Fil-każ tal-kuntatt mal-Ingliż, is-sitwazzjoni biex ngħidu hekk hija ftit aktar komplessa. Dawn in-nomi li qed nisselfu mill-Ingliż qed jidħlu inqas fis-sistema li kienet diġà stabbilita fil-Malti. Għaliex għax ħafna drabi il-kriterju mhuwiex formali biss, jiġifieri naħarsu lejn it-tarf tagħhom, il-ħoss tat-tarf tagħhom, imma hemm kriterji oħrajn involuti, fost l-oħrajn pereżempju il-ġens tal-iperonimu. L-iperonimu hija dik il-kelma li jista' tirreferi għal isem ta' kategorija. Allura nagħmlu mod li inti tuża l-kliem pereżempju kiwi, grapefruit, pineapple, inti f'moħħok ikollok il-kelma frotta. U għaliex ikollok frotta u frotta hija nom femminil fil-Malti, dawn in-nomi tqishom bħala femminil, allura tgħid grapefruit tajba, kiwi imħassra. Kriterju ieħor, strateġija oħra nistgħu ngħidu hekk, hija il-ġens analoġiku. Ġifieri meta dan in-nom bil-Ingliż inxebħuh ma' nom ieħor fil-Malti, jew in-nom li qed joħodlu postu, jew xi nom ieħor li nassoċjah miegħu. Bħal pereżempju ngħidlek nużalek il-kelma train u ngħidlek kemm kienet sabiħa it-train li rkibna fuqha. Għaliex għax moħħi ikolli il-kelma ferrovija. Jew pereżempju ngħidlek hotel, il-hotel li morna fiha, mhux il-hotel li morna fih, għaliex għax moħħi jkolli il-kelma lukanda. Ma' żmien nom jibder il-ġens tiegħu. Pereżempju għandna numru ta' nomi fil-Malti li oriġinarjament skont il-grammatiki kienu trattati bħala nomi maskili. Għaliex dawn kienu jispiċċaw darba b'ħoss konsonantali li seta' kien pereżempju l-ħoss ta' lajn. Nafu li lajn fi żmien l-antik kellha wkoll il-ħoss tagħha li imbagħad ma' żmien intilef. Allura nomi bħal ena, safa, sewwa, in-nom sema, għana, xema fis-sens ta' wax u mhux candle, nomi bħal dawn oriġinarjament il-grammatika kien jqisuhom bħala nomi maskili. Imma llum fil-Malti kontemporanju ħafna drabi tismagħhom użati bħala nomi femminili. Allura jgħidlek l-għana Maltija minflok l-għana Malti, ħassejt pereżempju biża' kbira minflok biża' kbir.
it-tfal u żgħażagħ ma kinux jedew jilagħbu b'mobiles, tablets jew aġġeġġi elettroniċi oħra l-kol tal-istess għamla. Minflok kellhom bosta ġugarelli u lob ta' daqsijiet u l-win varji maħduma minn materjali differenti li spiss kienu jkunu akkumpanjati minn taqbiliet jew lob bil-kliem. Lob tradizzjonali Malti għandna ta' dawra durella. Meta jien kont żgħira kont nitkarapillhom biex tħallini nilgħab magħhom fejn triq gronijiet il-Mosta taħbad ma' triq it-Tolri, hemmhekk hemm biċċa wiesa kbira. U kienu jagħmlu t-tifla fin-nofs, u mbagħad jagħmlu l-ewwel ċirku, imbagħad jagħmlu t-tieni ċirku jdur bil-maqlub tiegħu u kollha jisfnu. L-ewwel ċirku jisfnu lejn ix-xelluk pereżempju, it-tieni ċirku jisfnu lejn il-lemin. Ir-raġuni li l-kavallier li jrid it-tfajla jibgħat il-paxxatore, l-ambaxxatur tiegħu biex iġiblu it-tfajla. U dan bl-ebda mod ma jkun jista' jidħol minn dawn iż-żewġ xrieki iduru kontra xulxin. Waqt li jisfru jkantaw x'irid il-paxxatore, irid tifla sabiħa, min irida din it-tifla? Anġio Ġella, Anġio Kavele, Anġio Ġella, Inġiro, Anċella Xebba, Inġiro Kavaler. U il-paxxatore huwa il-ħuttab huwa riflessjoni tal-ħuttab fil-ħajja veru biex jiżżewġu dak iż-żmien kienu jibgħatu l-ħuttab għand missier u għom mit-tfajla. Xi eżempji tal-lob tradizzjonali Malti jinsibu il-passju li naraw ukoll fl-iskejjel, ġifieri għadu popolari f'xi kontesti għadu jintlab. Il-passju jagħmluh bil-ġibs billi jpinġu disa kaxxi forma partikolari mal-art. Imbagħad tibda l-logħba billi titfa' ġebla fl-ewwel kaxxa, taqbeż ġa kull kaxxa, imbagħad tiġbor il-ġebla intu ġej lura. Tibqa' sejjerek b'kull numru u min jasal l-ewwel sad-disa kaxxa jirbaħ. Il-ħabel li wkoll f'xi każijiet għadu jintlab mill-bniet għadu popolari, imbagħad insibu l-boċċi. Il-boċċi kienu aktar assoċjati mas-subien għax il-bniet iktar kienu jilagħbu żibeġ. Għall-logħba tal-boċċi kull ma trid tagħmel huwa li tolqod boċċa mir-ringiela jew minn ġo kax-xampinġija mal-art biex tirbaħ dik il-boċċa jew boċċi li tolqot. Fost dawn l-eżempji hemm ukoll il-bżiżaq tas-sapun li m'għadix logħba popolari biex ngħidlek. Għall-bżiżaq tas-sapun kull ma jkollok bżonn ftit ilma bis-sapun u biċċa mqarrun u l-tfal kienu jieħdu gost jagħmlu l-bżiżaq u jew jifqawhom biex ngħidlek. Mal-lob tradizzjonali spiss kien ikun hemm xi taqbila marbuta, ngħidu aħna ara ġejja l-mewta lik biex taqlik biex tixwik, ara ġejja ara waslet din id-daqqa minn tajjielek. U din kienet tintlab billi ikun hemm grupp ta' tfal, ikun hemm wieħed minnhom bajneħ mottija u bdaru lejn il-grupp ta' tfal u irid jaqta' minn taħ id-daqqa. Issa dawn li ġabru dawn it-taqbiliet għandna il-Kassar Pulicino, għandna Antone Fattart, Guido Lanfranco u ġabru diversi taqbiliet. Logħba oħra wkoll b'taqbila iż-żunżana ddur id-dur li tingħatek, iż-żunżana ddur id-dur fuq il-bejt tal-kaċċatur meta tasal taħt il-mina tagħmel żin żun żan u bħala hemm ukoll xi varjanti. Kienet tintlab billi jkun hemm grupp ta' tfal forma ta' ċirku u jkun hemm persuna minnhom li tkun iż-żunżana li tibda ddur u meta mal-aħħar kelma jiġifieri ma' żan tagħti daqqa fuq persuna oħra u trid il-persuna l-oħra li tkun ingħatat id-daqqa trid tipprova taqbad liż-żunżana li kienet qabel. Sakemm ovvjament issib il-post tagħha. Jekk issib il-post tagħha tkun rebħet u tkun iż-żunżana dik il-persuna tkun għadha kemm qalat id-daqqa. Imbagħad għandna it-taqbil biex jitalmu n-numri. Pereżempju 1 ta' Dun Ġwan, 2 il-Palas ta' Gvernatur, 3 iż-Żogra ta' Mari, 4 iż-Żogra ta' Fidor. U bekk it-tfal jitalmu n-numri. Imbagħad għandna biex jitalmu l-alfabet.
ABC, l-iskutella bil-kafe. L-edukazzjoni fi snin bikrin tista' tagħmel differenza kbira fl-attitudni li l-istudenti jieħdu lejn il-bilingwiżmu. It-tim tal-Sinna tkellem ma' Dr. Lara Ann Vella, koordinatriċi tat-taqsima tal-politika lingwistika fl-edukazzjoni tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. Malta għandna il-vantaġġ li għandna żewġ lingwi uffiċjali, il-Malti u l-Ingliż. U bekk nistgħu ngħidu li aħna pajjiż bilingwi. Fil-fatt il-kelma bilingwiżmu tirreferi għall-użu ta' żewġ lingwi fis-soċjetà, fil-familji u anke wkoll aħna fl-edukazzjoni. Issa, il-bilingwiżmu speċjalment meta jiġi żviluppat ma' tfal żgħar għandu ħafna vantaġġi. L-ewwel nies it-tfal jistgħu jikkomunikaw ma' ħafna nies, anke iktar tard opportunitajiet ta' xogħol, imma mhux biss. Il-bilingwiżmu jgħin ukoll bil-mod kif jiżviluppa l-moħħ. Jgħin fil-flessibilità u fil-kreattività. Iġifieri, il-fatt li tfal tagħna jitgħallmu żewġ lingwi fi snin bikrin, jiġri meta huma jkunu żgħar, għandu ħafna vantaġġi. Għal dan l-għan ġie żviluppat dokument li nsejħulu l-politika lingwistika għas snin bikrin, fejn dan joffri rakkomandazzjonijiet lill-ġenituri u lill-edukaturi fuq kif għandhom irawmu il-bilingwiżmu mat-tfal. Dan sar biex aħna nsaħħu l-patrimonju lingwistiku li għandna f'Malta. L-importanza li nagħtu lejn l-Ingliż bħala lingwa internazzjonali u dik tal-globalizzazzjoni u koll il-lingwa tagħna, il-lingwa Maltija li tagħtina sens ta' identità u ta' kultura u li taqgħadna l-kol flimkien. Il-ġenituri jistgħu jisaqsuna, allura x'nistgħu nagħmlu aħna biex aħna naċċertaw ruħna li t-tfal tagħna jiżviluppaw il-ħiliet tagħhom kemm fil-Malti u kemm fl-Ingliż. L-ewwel ħaġa importanti hija l-attitudnijiet. Mela, ikollok ġenituri li jixtiequ li t-tfal tagħhom jitgħallmu jitkellmu Malti sew, imma mbagħad b'xi mod ikun hemm xi forsi xi attitudnijiet negattivi lejn lingwa. Din tista' wkoll tapplika l-Ingliż ukoll. Ir-riċerkaturi li tfal li huma mdawrin b'attitudnijiet negattivi lejn lingwa mhumiex ħajkunu kapaċi jiżviluppawha. Din ukoll twassal imbagħad għal kompetenza limitata aktar tard. Marbut mal-attitudnijiet ukoll nistgħu nitkellmu wkoll fuq l-użu. Mela, ir-rakkomandazzjonijiet tal-ġenituri huma li il-persuna li tqatta l-iktar ħin mat-tfal, ngħidu l-om, missier u anke n-nanniet, jużaw l-iktar lingwa li huma komdi li jitkellmu. Mela, jekk il-om għalija tikkonsidra l-Malti bħala l-ewwel lingwa tagħha, għandha titkellem din il-lingwa mat-tarbija u tfal tagħha. Għandha tikkomunika magħhom, taqralhom l-istejjer. L-importanti imma li din il-lingwa tintuża b'mod konsistenti u b'mod tajjeb. U x'inha ngħid? Mela, għandna ħafna ġenituri li huma konvinti li jużaw il-Malti ma' tfal tagħhom u hekk għandhom jagħmlu. Imma mbagħad fejn forsi ġieli jidħol xi nomi, b'xi mod jeqilbu għall-Ingliż. U pereżempju nisimgħu ġenituri jgħidu ejja ħadd ikoll l-apple, le? Jew pereżempju ejja ħa naqralek il-book. U nkomplu dawn in-nomi. Issa meta aħna niddiskutu mal-ġenituri xi kultant nsaqsuhom għaliex inti tuża dal-kliem. Ġenituri jgħidulna għax jixtiequ li t-tfal tagħhom jitgħallmu l-kliem bl-Ingliż. Imma aħna mbagħad insaqsuhom allura bil-Malti m'għandhomx jitgħallmuhom ukoll. U xi ġenituri wkoll jgħidulna ġieli li forsi jħossu li dawn il-kliem huma iħfef għat-tfal tagħhom. Issa, l-ewwel punt li nixtieq nagħmel huwa li t-tfal għalihom m'hemmx lingwa tqila u m'hemmx lingwa ħafifa. Għat-tfal il-lingwi huma importanti huma bżonjużi u bihom jikkomunikaw. Mela għal tifel ta' sentej il-kelma book u l-kelma ktieb hija tal-istess toqol. Hija tal-istess importanza għax hekk ktieb għalih jirrappreżenta xi ħaġa pożittiva u li ħajqatta l-ħin mal-missier jew mal-om tiegħu, dan ħajjitgħallem kemm il-kelma book u kemm il-kelma ktieb jekk tintuża b'mod konsistenti. Ġifieri dan huwa punt li nixtiequ nafsu hawnhekk li meta l-ġenituri jażlu li jużaw lingwa mat-tfal tagħhom jużawha b'mod tajjeb u b'mod konsistenti. Dan ma jfissirx li mbagħad ma jesponux it-tfal tagħhom għat-tieni lingwa. Mela jgħidu naqraw kodba. Forsi nużaw anke t-teknoloġija, forsi nieħduhom mal sezzjonijiet ta' qari. U bekk it-tfal tagħna mill-ewwel ġranet ġifieri minn jkunu trabi jkunu esposti kemm għall-lingwa
u kemm għal-lingwa l-oħra, ġifieri kemm il-Malti u kemm għall-Ingliż. L-edukaturi wkoll aħna nħeġġuhom li l-ewwel nies irawmu attitudnijiet pożittivi anke fil-klassi u li ikun hemm bżonn għall-użu taż-żewġ lingwi fil-klassi tagħhom. Mela, jekk tifel 4 snin jidħol fil-klassi u l-għallimet tgħidlu li għalija importanti li hawnhekk nużaw kemm Malti u kemm l-Ingliż, ma pereżempju dan it-tifel jara biss kliem bil-Ingliż fil-klassi. Dan it-tifel meta jmur imiss il-librerija tal-klassi jara kodba biss bl-Ingliż. Mela x'inhu l-messaġġ li aħna nagħtu lit-tfal tagħna? Li il-Malti huwa importanti imma mhux preżenti pereżempju fil-klassi. Jiġifieri aħna meta nitkellmu fuq attitudnijiet anke mill-aspett tal-edukaturi u l-edukazzjoni, irridu nanalizzaw il-mod anke sottili kif aħna qegħdin nesprimuhom mat-tfal tagħna. U li fil-ħin tal-klassi jkun hemm ħin dedikat kemm għall-Malti u kemm għall-Ingliż b'mod konsistenti. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.